Il-Partit Laburista ibierek kull ċenteżmu li l-Istat jinvesti fil-qasam tal-edukazzjoni. Iżda bħala nazzjon irridu naraw x'riżultati qed niksbu b'dan l-investiment. Dan irridu nagħmluh bis-serjetà u mhux permezz tal-lob bil-figuri. Għal dan Evarist Bartolo f'konferenza tal-aħbarijiet illi fija spjega kif l-istudenti f'pajjiżna qed ikomplu jitilqu kmieni mill-iskola u iktar studenti issa anke qed jitilqu fil-livell tal-post sekondarju qabel it-19-il sena. Huwa refera għal rapport ippubblikat fl-aħħar jiem mill-Kummissjoni Ewropea intitolat The Education and Training Monitor 2012 li juri li b'33.5% Malta għadha l-iżjed pajjiż fejn l-istudenti jitilqu kmieni mill-iskola u ma jkomplux jistudjaw wara li jgħalqu is-16-il sena. Evarist Bartolo semma wkoll kif il-Gvern qiegħed jaħbi statistika li turi kif 30% tal-istudenti li jkomplu wara s-16-il sena imbagħad qed jitilqu mill-iskola ta' 19. Dan joħroġ minn sejħa l-offerti illi ħarġet mill-MCAST iżjed kmieni din is-sena. U minkejja li l-MCAST żied sena mal-kors ta' preparazzjoni, din ir-rata ta' 30% ta' tluq mill-iskola ma tnaqsitx. Evarist Bartolo qal li dawn il-korsijiet għalkemm tajbin għandhom jissaħħu b'mod li jagħmlu iżjed sens. Importanti ħafna li l-korsijiet li noffru fil-livell foundation u pre-foundation ta' dawk li ma jkunux marru tajjeb fl-edukazzjoni primarja u sekondarja tagħhom niddisinjaw u nfassluha b'mod li jagħmel sens għalihom li jħossuha rilevanti għal ħajja u mbagħad anke għal ħajja tax-xogħol biex bekk l-edukazzjoni tibda tagħmel sens u mhux sempliċement tirrepetilhom dak li jkunu fallew fih fil-primarja u fis-sekondarja. Intant f'din il-konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista xandar spot televisiv dwar in-nefqa tal-Gvern fuq l-edukazzjoni. Fl-ispot il-Partit Laburista juri kif il-Ministru Dolores Cristina fil-jiem li għaddew ftaħret li l-Gvern qed jonfoq ma' 6,000 euro kuljum fuq kull student. Kalkolu illi minnu jirriżulta li pajjiżna għandu biss 250 student fl-iskejjel, meta f'pajjiżna fil-verità hemm iktar minn 80,000 student u n-nefqa fuq kull student hija ta' inqas minn 20 euro kuljum u mhux 6,000 euro kif qalet il-Ministru Cristina.